Għal darbohra nilqakom u jiddispjaċini li kelli nagħmel dan il-messaġġ permezz ta' video imma aħjar minn xejn u nista' niġi fil-Knisja tagħna b'dan il-mod. Bħalissa qiegħed id-dar ta' Charlene u mill-aħħar li kellimtkom kellna ħafna ġiri l-emmulaw għadna kemm ġejna lura minn California. U issa ftit jiem hawnhekk u nhar it-tnejn jiena u Silvja nitilqu Denver għandi xi meetings hemmhekk. Imbagħad niġu lura ftit ġranet oħra narġgħu hawnhekk Grand Rapids u fis-6 ta' Lulju naqbdu nsuqu minn hawn għal Roanoke, Virginia. Għandna bejn wieħed u ieħor 12-il siegħa drive li wis probabbli naqsama fuq jumejn, bħala Malti m'iniex imdorri nsuq ħafna. U mbagħad inkunu fil-Knisja ta' Shenandoah għal ftit jiem u fis-16 ta' Lulju naqbdu nivvjaġġaw lura lejn Malta. U ninsabu eċitati biex narġgħu narawkom ilkoll. Illum xtaqt nagħmel messaġġ speċjali, messaġġ differenti. Minix sa noqgħod nidħol f'xi porzjon bibliku u nistudjah, imma nixtieq inħares lejn il-Knisja tagħna. Aħna bdejna Knisja Evanġelika Battista fl-1983. Għaddew ħafna żmien. Bdejna fil-Furjana. U ħanajtek nirringrazzja lil Mulej tal-privileġġ kbir li tani tul dawn il-35 sena li nkun parti mill-Knisja Evanġelika Battista. X'nista' ngħid? U biex ma nużax il-kliem tiegħi, ħanuża l-kliem ta' Pawlu l-Apostlu. Pawlu nafu li ġera madwar id-dinja u beda ħafna knejjes u biċċiet minn dawn il-knejjes kienu għal-qalbu. Waħda minnhom kienet il-Knisja tat-Tesalonikin. Fil-ewwel Tesalonikin, kapitlu 1, minn vers 2 sa 10, kważi l-kapitlu kollu, kapitlu 1, naqraw dawn il-kliem. Isimgħuhom kemm huma sbieħ. Imma rridkom tisimgħuhom mhux bħala Pawlu biss qed jaqrahom lit-Tesalonikin, imma isimgħuhom bħala Pastor Edwin, pastor tal-Knisja Evanġelika Battista qed jaqrahom lilkom ukoll. Niżeħħar l-Alla kull ħin għalikom ilkoll billi insemmikom fit-talb tagħna. U niftakru bla qiegħdu fil-ħidma tagħkom tal-fidi u fit-taħbit tal-imħabba u s-sabar tat-tama f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla u missierna. Billi nafu l-aħwa maħbubin minn Alla li intom maħturin għax l-Evanġellu tagħna ma ġiekomx bil-kelma biss imma bis-seta' ukoll u bl-Ispiritu Santu u b'konvinzjoni sħiħa bħalma tafu intom x'irġiel konna aħna fostkom għal ġid tagħkom. U intom sirtu tixbħu lilna u l-mulej billi lqajtu l-kelma f'ħafna niket bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. U hekk sirtu eżempju għal dawk kollha fil-Maċedonja u fl-Akaja li jemmnu. Għax minn għandkom dwiet il-kelma tal-mulej mhux biss fil-Maċedonja u fl-Akaja, mhux biss fil-Furjana, bħal-Ormi u fil-Mosta, imma madwar Malta. Imma l-fidi tagħkom falla xterdet ukoll kullimkien, għalhekk m'għandna għalfejn nitkellmu xejn. Għax huwa stess jgħid fuqna x'daħla kellna fostkom u kif dortu lejn Alla min idoli biex taqdu l-Alla ħaj u veru. U biex tistennew mis-sema l-Ibnu li juqajmu minn bejn l-imwiet, Ġesu li jeħlisna mill-għadab li ġej. Jiena noffri dan ir-ringrazzjament lill-Knisja Evanġelika Battista. Naf tul iż-żmien kemm għaddejna minn affarijiet, kemm kien hemm min ġi u telaq u minn għadu hemm. Hemm minnkom li ilkom hemmhekk ħafna żmien, kważi mill-bidu, hemm minnkom li intom ġodda. Nixtieq nirringrazzja l-mulej meta 20 sena ilu Earl u Robin ġew Malta. Kienu għadhom koppja żagħżugħa bla tfal u illum huma parti
minna integrali tal-Knisja. Nirringrazzja l-Alla meta Jeff u Robin 10 snin ilu ġew Malta wkoll bħala parti mill-Knisja tagħna. U illum għal darb'oħra huma parti integrali mill-Knisja. U riċentament nirringrazzja lill-Alla għal Mark u Gina li donnu il-mulej kien jaf x'għandna bżonn u ġew huma u minkejja li kellhom jagħmlu ftit xhur fejn suppost snin fejn jitalmu l-kultura u l-lingwa kellhom jidħlu mill-ewwel għax-xogħol tal-Knisja li nirringrazzjahom minn hawnhekk. Xi ngħid, nirringrazzja l-mulej għal dawk l-oħrajn kollha li ġew fosthom Derek li ilu magħna għal ħafna u ħafna żmien jaħdem fost il-Maltin u fost in-nies tal-Afrika ta' fuq u fost l-Ewropej. Nirringrazzja l-mulej għal Henry u Susan, Ken u Nancy u oħrajn li ġew fostna biex jaħdmu ma' oħrajn ma fl-istess ħin taw ukoll kontribut fil-Knisja tagħna. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-istudenti tal-Università li jiġu u jinnaqdu magħna jagħmlu l-Knisja tagħna iktar żagħżugħa. Nixtieq narġa' issa hawnhekk nuża il-kliem ta' Pawlu l-Apostlu biex inkompli nirringrazzja lill-Alla għall-Knisja tagħna. Ħanaqra minn l-ewwel Korintin kapitlu 1 versi 3 sa 9. Isimgħuhom kemm huma sbieħ u ħuduhom bħala li jiena qiegħed naqrom għalikom Knisja Evanġelika Battista. Grazzja lilkom Muslim minant Alla missierna u minant Sidna Ġesu Kristu. Niżeħħar l-Alla tiegħi dejjem għalikom għal grazzja tal-Alla mogħtija lilkom b'Ġesu Kristu. Li fih stanejtu f'kollox, f'kull kliem u f'kull erf. Daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom biex ma jkunx jonqoskom ebda don intom u tistennew il-miġġja ta' Sidna Ġesu Kristu li jwettaqkom ukoll sal-aħħar biex tkunu bla ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Fidilu li minnu kontum sejħin fix-xirka tibnu Ġesu Kristu Sidna. Jiena nħobba il-Knisja. Qed nirreferi għall-Knisja madwar id-dinja. Knisja waħda teżisti ta' Alla magħmula minn ħafna knejjes madwar id-dinja. Imma fl-aħħar mill-aħħar inħobb il-Knisja tagħna, Knisja Evanġelika Battista. Tafu intom li jiena mort f'ħafna knejjes żgħar ta' 4-5 min nies u knejjes kbar ta' eluf ta' nies. Pritkajt kważi l-wieħed jew tnejn u pritkajt lil eluf. Imma bħall-Knisja tagħna m'hemm xejn. Ix-xirka li għandi magħkom hija differenti mix-xirka kollha li għandi madwar id-dinja. Knisja Evanġelika Battista hija parti minni. Niftakar fl-1982 fl-1982 niftakar li Lal Stoll Amerikan li kien jgħix Malta dak iż-żmien li kien qalli hemm bżonn nibdew knisja. Għalfejn? Għax konna qegħdin nagħmlu follow-up ta' xi nies li kienu ġew fuq il-vapur Doulos. U qalli m'hawnx knisja fejn naħduhom. Dak iż-żmien dik li kienet magħrufa bħala il-Gospel Hall fejn kien hemm Tommy u Lawrence Poledano kienet għalqet il-bibien tagħha wkoll. U niftakar mort avviċinajt il-Tommy u għatlu Tommy, trid narġgħu niftħu il-Furjana bil-Malti? U Tommy qalli iva, ejja nagħmluha. U f'Jannar tal-1983 bdejna l-ewwel servizzi fil-Knisja fil-bini fil-Furjana. Knisja Evanġelika Battista bħala isem kienu ma nħoloqx dak iż-żmien, imma dik hija l-Knisja li qegħdin fiha illum. U għaddejna minn ħafna. Imma niftakar li fil-bidu kemm kienet diffiċli għalija biex nipprepara l-messaġġi kun nhar ta' Ħadd u kont dak iż-żmien għandu konna niltaqgħu l-ġimgħa fil-għaxija flok l-erba'. Kemm kien diffiċli. Ma kontx trejnjat, ma kontx studjajt, imma il-mulej tani dak li għandi bżonn biex inkompli din il-Knisja. Ma kontx naf x'kien hemm lest għalija. Li kont naf huwa
li jien rrid nitgħallem il-Bibja u nagħllimha lil ħaddieħor. U hekk bdejt nagħmel. Nirringrazzja l-Mulej għal dawk kollha li poġġieli fil-triq tiegħi. Nies li ġew bħala turisti u wara li rawna, wara li semawna nitkellmu u raw il-bżonnijiet tagħna batunna affarijiet biex inkomplu nistudjaw u nitgħallmu aktar il-kelma ta' Alla. Ma għamilna ftit żmien il-Furjana, niftakar konna għal xi żmien tlaqna minn hemm, monna f'post ir-raħal ġdid, u mbagħad jiena rġajt lura l-Furjana meta ġi raġa Ray Lench u Ray Hoover u f'1984 meta ġi Ray Lench isna arġajna il-lonċjajna mill-ġdid ġol Furjana. U hawnhekk fejn beda dak il-kuntatt mal-Baptist għax Ray Lench kien, Ray Hoover kien Baptist. U imma Ray Hoover għamel sentejn hemmhekk għeni ħafna, għeni wkoll biex ikolli ordination ġos Għallija, imma mbagħad tela. U niftakar li kien hekk minn is-sejr żball 1989 meta Paul Mitzer irid jiżżewweġ u jiena kont rasi jibsa li rrid il-gvern iħallini nżewġu jiena. Ma rridx li Paul jiżżewweġ bir-reġistru u mbagħad nagħmlu ċerimonja reliġjuża biss. U niftakar fil-1989 jiena u Silvia kemm tħabbadna u xi ġlida minna ma l-Avukat Ġenerali, mal-President ta' żmien ta' Malta, imma fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar mument konna ġejna rikonoxxuti li aħna bħala Knisja aħna stabbiliti u li nistgħu nżewġu. Kien hemmhekk fejn twieled l-isem Knisja Evanġelika Battista għax li l-Gvern rid nurih jiena li aħna maħniex Knisja li vvintajni aħna imma xi ħaġa stabbilita. U peress li Ray Hoover kien Baptist, peress li jiena l-ordination li kelli kienet Baptist, konna daħħalna l-kelma Baptist fl-isem. X'ifisser? Ifisser li bnejna Knisja perfetta? Le. Imma il-Knisja tagħna. Naħseb aħna li aħna ġenituri il-koll għandna tfal u nħarsu lejhom, inħobbuhom. Naħseb ħadd minna ma jaħseb li t-tfal tiegħu huma perfetti. Le, hux veru. U hekk il-Knisja. Jiena nħares lejn il-Knisja ma nħarrix perfetta, nara ħafna difetti anzi fiha, imma ta' meta nkunu perfetti, meta nkunu dik l-arusa li bsa l-abjad quddiem il-ħaruf. Ma għalissa għad għandna d-difetti u rridu nkomplu ngħinu lil xulxin biex dawn id-difetti nerbħuhom. Jiena l-tfal tiegħi sal-lum, il-kbir għandha 41 sena, iż-żgħir għandha 26 sena, għadni nikkorreġihom sal-lum għax mhumiex perfetti u hekk aħna bħala Knisja qatt ma nkunu perfetti sakemm inkunu quddiem il-Mulej. Għaddejna minn mument diffiċli. Bħalissa speċjalment naħseb ma nafx kif intom qed tħossukom fil-Knisja, jiena ili ma nkun hemmhekk xarejn, imma nimmaġina li huwa mument diffiċli, mument differenti. Kelli nitlaq appuntu kif kellna l-kwistjoni ta' Michael u Rebecca. Mhix xi ħaġa sabiħa, imma għaddejjin minna bħalissa. U ma nafx il-Mulej xirid minna u kif sa noħorġu. Imma li naf żgur huwa li naħseb li sa jkollna kapitlu ġdid. Kapitlu ġdid għall-Knisja tagħna. Għalhekk ejn nitolbu flimkien x'irid il-Mulej minna. Jiena kont qed nimmaġina li kieku ta' bħalissa li Michael ħarrigni tal-Knisja u jien kont sa niġi lura biex ngħinu ikompli imexxi l-Knisja il-qudiem kif jixtieq hu. Imma ma kellux ikun hekk. Ma tibżawx. Ejja nitolbu. Ġesu żgur sa jgħinna. Kien Ġesu li wieħed u qal jiena sa nibni l-Knisja tiegħi. Mattew kapitlu 16 hekk qal u għala dak iż-żmien u għadu jgħidha sal-lum. Jiena sa nibni l-Knisja tiegħi. Ġesu qed jiġbor il dawk li huma mifdijin bid-demm tiegħu, qed jiġborhom
l-ewwel fi knejjes lokali li jagħmlu parti mill-Knisja globali li fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu parti mill-ġisem tiegħu u mbagħad inkunu miegħu fis-smawiet. Aħna Knisja Evanġelika Battista hija knisja fi knisja, knisja lokali fi knisja universali. U din il-knisja bħalissa għandha 35 sena. 35 sena. Jiena inħobb din il-knisja għax fija nies prezzjużi. In-nies fil-knisja huma l-aktar nies prezzjużi għal Alla. Il-nies fil-Knisja Evanġelika Battista huma nies prezzjużi għalija. Jiena inħobb kull wieħed u kull waħda minnkom. U kultant nixtieq li nista' nurikom iktar, imma kultant il-karattru tiegħi ma jurix. Anka Silvia Dgor li ma tantx nurija kemm inħobba jew ma tantx ngħidilha, imma nixtieq li tisimgħu qalbi. Inħobb kull wieħed u kull waħda minnkom. Jiena nħobb il-Knisja għax il-Knisja hija l-post fejn aħna nagħtu qima vera lill-Alla. M'hemmx post ieħor. Fil-Knisja l-qima vera, veru tgħiduli id-dar, nista' nkun fejn il-baħar, nista' nkun fejn il-karozza, tista' tagħti qima lill-Alla, imma l-qima vera irridu ntuha fil-Knisja. Ħarsu lejn it-Testament l-Antik kif Alla talab il-poplu tiegħu fit-tempju f'postijiet oħra jagħtuh qima bħala ġisem wieħed, bħala poplu sħiħ. U hekk għandna nagħmlu aħna ukoll. Aħna nafu li Alla jammar fina bħala individwi, imma fl-istess ħin ukoll jammar fostna bħala knisja. Mela meta ninġabru bħala knisja, hemmhekk irridu nintaqgħu ma' Alla b'mod speċjali. Raġuni oħra li nħobb il-Knisja għax fi għandu jkollna xirka vera, xirka perfetta. Mhux ħbiberija, ħbiberija siba kollum kien. Aħwa, ovvjament aħna l-kol kemm aħna għandna aħwa, rabat, imma hawnhekk qed ngħidu xirka fi Kristu, xirka fl-Ispiritu Santu, xirka mal-Missier. Il-kelma oriġinali kononija tfisser meta tnejn minn nies jingħaqdu flimkien għal ħaġa waħda. Hekk irridu nkunu fil-Knisja, xirka veru. Jiena nħobb il-Knisja għax hija s-sors tal-verità. Huwa mill-Knisja li trid toħroġ il-verità, mhux mingħand individwu. Aħna għandna nħobbu l-verità, aħna għandna ngħixu għall-verità, aħna għandna nkunu nafu għall-verità u għandna nippritkawa l-verità bħala Knisja. Għalhekk itolbu miegħi ħalli nitalmu iktar il-verità u naraw kif se nxandruha fil-pajjiż ta' Malta. Jiena naf li l-Knisja hija il-pilastru tal-verità. Għalfejn? Għax hekk qal Pawlu l-Apostlu. Pawlu l-Apostlu lil Timotju, fl-ewwel Timotju kapitlu 3, vers 15 qal, mela, forsi ndum ma niġi, allum met niktiblek biex inti tkun taf kif tmexxi l-affarijiet fid-dar ta' Alla li hi l-Knisja ta' Alla ħaj, il-pilastru tal-verità. Il-Knisja hija il-pilastru tal-verità. U bħalma qal Ġesu, il-verità li ta' minna ħilsin. Għalhekk importanti mela li aħna nkunu dan il-pilastru tal-verità. Ħaġa oħra wkoll hija l-verità li tibnina. Għalhekk ukoll jiena nħobb il-Knisja, xi hija post fejn inti timbena. Fejn inti timbena għal xi ħaġa aħjar. Aħna nafu li kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu ġebla fil-Knisja ta' Alla, ma fl-istess ħin kull persuna qed tikber u għandha tkun qed tikber fi Kristu. Jekk dan mhux qed iseħħ, qegħdin niżbaljaw, qegħdin nonqsu. Għalhekk ix-xewqa tiegħi hija li kull wieħed u kull waħda minna nikbru fi Kristu. Tiftakru meta studjajna Efesin kapitlu 4 speċjalment vers 11 sa 13, ejja naqrawhom narġgħu flimkien. Efesin kapitlu 4 vers 11 sa 13 fejn Pawlu qed jgħid hekk. Lil xi ħud tom li jkunu apostli, lil xi ħud profeti, u lil xi ħud evanġelisti, u lil xi ħud rajja u għalliema. Għalfejn tom daw Alla. Vers 12.
għat-trawwim tal-qaddisin, għax-xogħol tal-ministeru, għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm naslu l-koll fl-għaqda tal-fidi u fl-arfa tal-iben Alla bħala raġel fl-aħjar ta' żmienu, fil-qis tal-gobor tal-milja ta' Kristu. Ifhmuha daqsxejn, ġifieri aħna qed inkunu il-milja ta' Kristu. Kristu mingħajrna vojt. Ġifieri Kristu biex ikun Salvatur irid ikollu min isalva. U l-Knisja huwa dan. Aħna rridu nkomplu nikbru biex insiru bħal Kristu. U biex dan iseħħ irridu nkunu dak li bl-Ingliż jgħidulu ejja nkunu on the same page, nkunu fuq l-istess paġna. Qed naqraw ktieb biex naqraw flimkien, irridu naqraw mill-istess paġna, ma jistax kulħadd jaqra minn paġna differenti. U fil-Knisja aħna rridu nkunu maqudin flimkien il-koll fuq l-istess paġna. X'jiġri meta persuna tattendi darba kultant, ma tkunx fuq l-istess paġna. Meta persuna ma tidħolx fil-ħajja tal-Knisja, ma tkunx fuq l-istess paġna. Meta persuna ma tarax hemm bżonn, ma tkunx fuq l-istess paġna. Meta persuna ma tħobbx il-verità, ma tkunx fuq l-istess paġna. Meta persuna ma tagħtix is-sem tagħha fil-Knisja, ma nkunux fuq l-istess paġna. U nista' nibqa' sejjer. Mela ejja nkunu fuq l-istess paġna, ħalli nkunu is-saqaj, l-idej u l-vuċi ta' Alla tagħna biex inxandru l-aħbar it-tajba. Silvja u jien nixtiequ nirringrazzjaw Knisja Evanġelika Battista tas-sapport tul dawn l-aħħar kważi 23 sena. Mill-ewwel darba li monna Libja u kemm minna nivvjaġġaw u kif Alla użana fil-Afrika ta' fuq u xi partijiet ukoll tal-Lvant nofsani. Jiena ngħidilkom Knisja Evanġelika Battista tista' tiftaħar li għamlet jew li kienet influwenza fil-Knisja tal-Afrika ta' fuq speċjalment. Permezz tagħkom jiena u Silvja stajna nibqgħu nagħmlu dan ix-xogħol li Alla poġġa qudiemna. U ta' dan nirringrazzjakom mill-qiegħ ta' qalbi. Meta 23 sena ilu bdejna immorru l-Afrika ta' fuq, il-Knisja kienet knisja żgħira. 20 ruħ fit-Tunezija, forsi 5 ruħ fil-Marok, xejn fil-Libja, forsi 2000 ruħ fl-Alġerija, 5 ruħ fil-Mawritanja. Illum eluf ta' dawk li jemnu fi Kristu, eluf u mijiet ta' knejjes li hemm, minix ngħid li għamilthom kollha jien, imma b'dak li għamilna jiena u Silvja ġbarna ħafna u ħafna ħaddiema biex imorru l-Afrika ta' fuq. Fl-1997 bdejna l-ewwel laqgħa f'Malta konna isu 70 ruħ ta' nies interessati fl-Afrika ta' fuq. L-aħħar laqgħa li kellna f'Marzu li għadda konna 620 ruħ. Dawn kollha nies li żdiedu biex jaħdmu fl-Afrika ta' fuq. Ġifieri Knisja Evanġelika Battista għandek għalfejn tiftaħar għax int kont parti minn dan il-kobor tal-Knisja fl-Afrika ta' fuq. Aħna nafu li kollox beda mis-salib. Kristu miet għalina, taħajtu għalina. Hemmhekk bdiet il-maħfra tagħna. Hemmhekk fejn dnubietna inħafru permezz tal-mewt tiegħu. Hemmhekk fejn fdina b'demmu u tagħna il-ħajja ta' dejjem permezz tal-qawmien tiegħu mill-mewt. Jiena nitlob li f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, kull wieħed u kull waħda minnkom jaħseb daqsxejn fuq dan. Jitlob miegħi x'irid il-mulej minna. X'irid il-mulej minn Knisja Evanġelika Battista. X'irid minn kull wieħed u kull waħda minnkom f'din il-Knisja. Ejja nitolbu ħalli l-mulej jurina triq ċara li għandna nieħdu flimkien. Ejja bil-lingwaġġ tal-computer ngħidu ejja nagħmlu restart, ejja narġgħu nibdew, ejja narġgħu naraw x'irid il-mulej u nagħmlu ħilitna biex nagħmluh. Ejja narġgħu nibnu entużjażmu f'kull wieħed u kull waħda minna biex il-Knisja tagħna nelevawha il fuq.
mhux biex insiru xi knisja kbira u xi numri kbar, imma biex inkunu verament l-idej, is-saqaj u l-vuċi ta' Alla. Biex il-35 sena li ġejjin, li nispera ma nkunx parti minnhom kollha jiena, insomma, possibbli, tkun xi ħaġa differenti, tkun kapitlu ieħor fil-ħajja tagħna. Jiena ngħid lilek inti grat mis-salvazzjoni tiegħek, inti grat mill-aħwa li hemm bil-qiegħda madwarek, inti grat mill-Knisja tiegħek. U xirrid ngħid biha di? Fimt? Xirrid ngħid biha? Qed tifhmuni li m'iniex sempliċement qed ngħid grazzi mulejt is-salvazzjoni, grazzi ta' ħuti, grazzi tal-Knisja fejn immur ninġabar. Le, irridu nkunu aktar minn hekk. Irridu nkunu hemm għall-Knisja tagħna biex ngħinuha tikber. Irridu nkunu hemm biex nkunu ħaddiema ma' Kristu ħalli ngħinuh jibni l-Knisja. Irridu nkunu hemm biex nkunu vuċi għal dawk li huma mitlufin, biex iwaslulhom l-aħbar it-tajba li Ġesu Kristu ġie f'din id-dinja, miet fuq is-salib, indifer u raġa' qam biex isalva l-midinbin. Irridu nkunu hemm biex aħna flimkien nibnu dan il-ġisem matur li ħajjimxi l-qudiem u jwassal il-messaġġ ta' Alla. Irridu nkunu hemm kull wieħed u kull waħda minna biex ikollna qima vera, biex ikollna xirka vera, biex ikollna verità sħiħa ħalli dan il-messaġġ iwassluh. Nispera li ħassejtu qalbi f'dan il-messaġġ għalkemm intomx tarawni fir-realtà u li qed tisimgħu video imma qalbi hemmhekk qiegħda u jiena u Silvja qegħdin nitolbu ħalli niġu lura u naraw x'irid il-mulej minna u minn kull wieħed u kull waħda minna fi-Knisja Evanġelika Battista. U ejja nitolbu ħalli nikdbu kapitlu ġdid f'din il-Knisja. Nirringrazzjakom ta' attenzjoni, nselli għalikom, Silvja selli għalikom u min jiġi l-erba fit-18 ta' Awwissu ħankunu hemmhekk jiena u Silvja għall-Bible Study fil-Mosta, imma hekk li narawkom il-ħadd. Jħallna nara ħafna minnkom l-erba meta niġi lura ħalli anke l-erba narġgħu ntuħ il-ħajja fejn nistudjaw il-Bibja flimkien. U hemmhekk ukoll forsi għandna bżonn nibdew kapitlu ġdid u nagħmlu restart. Il-mulej magħkom u għal darb'oħra ma nistax ma nagħlaqx jekk ma nirringrazzjax lil Earl u lil Jeff, lil Martin u hekk Minister żball ukoll anke Mark li pritkaw fin-nuqqas tiegħi. Grazzi l-aħwa u l-mulej magħkom.